Id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali rċieva aktar minn 1350 talba l-benefiċċju tal-qatt minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħata rendikont tal-benefiċċji li kienu proċessati u tqasmu minħabba l-impatt tal-virus, dan l-istazzjon staqsa l-Ministru għall-Affarijiet Soċjali Michael Fanson jekk għandhomx figuri dwar l-impjiegi li ntilfu matul ix-xahar ta' April. Filwaqt li l-Ministru ma tax tweġiba ċara għal din il-mistoqsija, iċ-ċifri preżentati waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet jindikaw li aktar minn 1300 persuna spiċċaw mingħajr xogħol. Dan għaliex sa l-aħħar ta' din il-ġimgħa id-Dipartiment se jkun ipproċessa 1353 talba għal benefiċċju tad-diżimpjieg. Minn barra l-benefiċċju għat-telf ta' impjieg b'kollox saru 9670 talba għal benefiċċju tal-ġenitur, benefiċċju għal persuni b'diżabilità u benefiċċju mediku. In-nefqa totali hi ta' 7.3 miljun euro. Kważi 84% tal-benefiċjarji huma ċittadini Maltin, 7.2 u 7.1% huma ċittadini tal-Unjoni Ewropea u minn pajjiżi terzi rispettivament u 1.3% huma ċittadini mir-Renju Unit. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet ingħataw wkoll rendikont ta' servizzi offruti. F'dawn l-aħħar xahrejn saru aktar minn 13,200 telefonata fuq il-helpline tas-Sigurtà Soċjali, aktar minn 9,000 telefonata fuq il-helpline tal-anzjani, kważi 2,500 telefonata fuq il-helpline 1772 tal-Aġenzija Appoġġ u madwar 5,300 telefonata permezz ta' Skype bejn residenti f'San Vincenz de Paul u l-qraba tagħhom.